Illejla ftit wara d-disa l-Parlament mistenni japprova l-liġi tal-Unjoni ċivili. Wara jimta silenzju l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qal il-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista se jastieni. Astensjoni rari bid-deputat ċensu Galja jgħid li fl-aħħar 27 sena qatt ma jiftakar li l-Partit Nazzjonalista astiena f'xi vot. Il-kap tal-Oppożizzjoni Busuttil tkellem ftit qabel bdiet is-seduta l-lejla. Tul il-jum bħalma ġara fl-aħħar jiem ħadd mill-grupp parlamentari ma wieġeb għall-mistoqsijiet dwar il-vot. Simon Busuttil insista li l-pożizzjoni komunikata minnu hija l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista u meta mitlub jikkummenta dwar kummenti ta' esponenti tal-partit li esprimew nuqqas taqbil mal-pożizzjoni tiegħu, Busuttil wieġeb hekk. Il-deċiżjoni tiegħek mill-grupp parlamentari, grupp parlamentari ser jastjeni l-lejla b'mod kompatt. Ġifieri inti tinjorhom il dawn l-esponenti. Id-deċiżjoni tiegħek mill-grupp parlamentari. Intant, anke jekk l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi kien qabel mal-Prim Ministru Joseph Muscat dwar il-fatt kopji gay għandhom jingħataw id-dritt japplikaw għall-adozzjoni, għal Simon Busuttil, il-Partit Nazzjonalista l-lum għamel pass il-qudiem. Naħseb li l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-fatt hija pass il-qudiem. Fl-istess ħin qal li l-Partit Nazzjonalista għandu riservi dwar l-adozzjoni rrikonoxxa għal darba tnejn li din diġà teżisti. Tafu wkoll li b'mod individwali illum diġà possibbli li jsir adozzjoni minn persuna individwu li hija. Intant wara din il-konferenza d-lonk reazzjoni tal-Prim Ministru Joseph Muscat li qal li jew wieħed jemmen fl-ugwaljanza jew le, u li l-ugwaljanza mhijiex à la carte. Min-naħa tagħha hija wdieħla seduta parlamentari l-Ministru Helena Dalli tkellmet dwar kemm dan huwa pass importanti. Dan huwa pass importanti ħafna għal pajjiżna u speċjalment għal minoranzi. Huwa importanti illi nimmarkaw ir-ruħ soċjali tal-Gvern Laburista illi ma jaħsibx biss fil-bżonnijiet u fid-drittijiet tal-maġġoranzi imma jagħti importanza wkoll lil kull persuna illi hawn tgħix ġo dan il-pajjiż. Aħna dejjem ngħidu anke kemm persuna waħda illi hija diskriminata, illi m'għandix id-drittijiet illi għandu ikollu kull persuna bid-dinjità tagħha, aħna rridu naħdmu għaliha.